Issa l-oħra l-investiment mill-Fondazzjoni għas-Servizz tal-Ħarsien Soċjali kien jaqbeż il-560,000 € biex tagħti kura personalizzata. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela waqt żjara li għamel f'residenza għat-tfal u żgħażagħ immexxija mill-istess FSWS f'Ħattart. F'din id-dar il-Prim Ministru irrikonoxxa l-impenn kontinwu li timplementa mudell ta' kura mibni fuq ħtiġijiet personali ta' residenti. It-tmexxija f'din id-dar spjegat li ma' dawn it-tfal isir ħafna investiment fl-edukazzjoni u fis-saħħa kif ukoll xogħol professjonali li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tagħhom. Il-Prim Ministru Abela irrimarka li kull tifel u tifla ħaqhom l-aħjar fis-soċjetà. F'din id-dar bosta tfal u żgħażagħ tkellmu għall-Prim Ministru fuq l-esperjenzi f'ħajjithom. Il-Prim Ministru nnota li djar bħal dawn jagħtu esperjenza pożittiva. Ġie spjegat li fl-aħħar 10 snin l-FSWS fetħet 10 tidjar komunitarji ġodda u żewġ binijiet addizzjonali iddedikati għall-aftercare. Preżenti flimkien ma' Dr. Abela kien hemm il-Ministru responsabbli mill-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon u l-Kap Eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti.